Fit-tieni dibattitu tal-kampanja elettorali tlieta filgħodu dak organizzat mill-Kamra Negozji Żaru Medji il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela kien mill-iżjed konvinċenti f'diskorsi quddiem in-nuqqas ta' dettalji mill-Kap Nazzjonalista Alex Borg. Hawn il-Prim Ministru sostna li l-Partit Laburista għandu track record pożittiv kemm fil-qasam fiskali kif ukoll fl-ekonomija. Dan saħqu fid-dawl tal-Manifest Elettorali Laburista int Malta li mhux biss qed jippreżenta proposti ġenwini għal pajjiżna iżda wkoll għax dawn huma akkumpanjati b'indiċi dwar il-benessere li se jkejjel it-titjib fil-kwalità tal-ħajja. Aħna nitkellmu bit-track record tagħna, bit-track record li wettaqna fis-suq tax-xogħol, bit-track record li wettaqna fil-qasam fiskali, bit-track record li wettaqna fl-ekonomija ta' pajjiżna u billi tellajna b'mod ġenerali l-livell ta' dan il-pajjiż il-fuq u għalhekk illi issa wasal il-mument illi l-ekonomija tagħna intellawha fil-livell illi jmiss, illi l-well-being tal-poplu tagħna intellaw għal-livell li jmiss għalhekk il-manifest għandu żewġ kejlijiet, waħda minnhom hija l-implementazzjoni, l-oħra daqstant ieħor jekk mhux aktar importanti għall-ewwel darba fl-istorja politika ta' partit f'dan il-pajjiż. Il-Well-Being Index, kif l-implementazzjoni ta' kull miżura se tkun qed tikkontribwixxi għat-titjib tal-kwalità tal-ħajja tagħkom. Dr. Bela sostna kif fit-30 ta' Mejju li ġej il-poplu għandu għażla bejn tim kompetenti u kredibbli tal-Partit Laburista taħt it-tmexxija tiegħu jew it-tim tal-Kap Nazzjonalista Alex Borg. U l-għażlija teams li ħajkunu qegħdin imexxu l-ekonomija, l-finanzi, s-setturi kruċjali bħal l-enerġija. Jekk hux Mirjam, Byron, Clyde, Ian, Silvio, Chris Bonnet, dawk l-għażliet jew l-għażla hija f'idejkom. Għaliex dak li qed jiġri bħalissa waqt li qegħdin nitħattu hawn bejnietna fis-26 stat membru ieħor tal-Unjoni Ewropea fejn għandek ekonomiji qed jotru. Fejn għandek ekonomiji, noħu gost ixxejru li qed tagħmlu proġett enerġija waqqas tafu kemm huwa l-fuel ġewwa pajjiżna, anzi m'hemmx il-kellim tagħkom fis-settur tal-enerġija illi ħasel idu mill-pompa tal-petrol fuq il-baħar għax qal ma kienx involut fiha. Qed noħu gost nara l-onorevoli Ivan Castillo illi qalu kemm għandna esperti, forsi tgħidilna wieħed imqar illum kif qiegħed hawnhekk. Kredibilità, kompetenza, track record. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kif il-Partit Laburista jekk jingħata il-fiduċja se jkompli imexxi fi spirtu ta' għaqda u ta' interess nazzjonali bil-kontra tal-Partit Nazzjonalista ta' Alex Borg. Għax taf li nifformaw parti mill-ikbar partit politiku. Imma inti tidħol fil-kexxun waħdek dik il-problema tiegħek. Il-problema kont nippretendi bir-raġunament tiegħek tal-bieraħ. Jekk hemm kollaborazzjoni favur iż-żgħażagħ isseħħ mhux biss jekk hemm Partit Nazzjonalista fil-Gvern, imma min qed imexxi l-istituzzjonijiet Ewropej jikkollabora fi spirtu ta' għaqda u interess nazzjonali kif nagħmel jien meta jekk tisilfun il-fiduċja f'Ġunju li ġej immur ninnegozja il-budget il-ġdid Ewropew, il-Multi Annual Financial Framework, semmew ħafna l-fondi Ewropej illum, li għandna sfidi kbar biex nerġgħu nġibu iktar mid-doppju ta' dak li kienu ġabu ta' qabilna, għaliex is-suċċess ta' pajjiżna in termini tal-GNI, tal-Gross National Income, il-mod kif imxiet l-ekonomija tagħna. Dak is-suċċessi jimmilitaw kontrina l-finita tal-budget, però biħsibni nagħmel ġlieda teknika bis-saħħa għaliex għandna specificities ta' pajjiżna li jridu jittieħdu konsiderazzjoni. Realtajiet u ħtiġijiet li jridu jittieħdu konsiderazzjoni. Il-ħtiġa li jibqa' jkollna l-cohesion funds, il-ħtiġa li jkollna fondi ġejjin mill-Common Agricultural Policy għar-realtajiet speċifiċi tal-bdiewa u tas-settur agrikolu tagħna. U għalhekk illi nieħu gost illi nara kemm din hija verament ġiet kwistjoni issa mhux ta' miwaddab l-iktar ta' kredibilità, kompetenza u track record.